F'dak iż-żmien, kif ra il-folol, Ġesù tela fuq il-muntanja, qagħad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma ikunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja, għax huma ikunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma isibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu uliet Alla. Ħenjin dawk li huma ippersegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin intom meta jajrukom u jippersegwitawkom u jaqalaw kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Kif tgħix ħajja tajba? U x'inhu l-għan aħħari u l-iskop ta' din ħajjitna? Mhux li tgħix ferħan? Li mhix ħaġa oħra ħli fil-milja tat-tajjeb miġbur flimkien li ma ħallilek ebda xewqa oħra? Ġesù jindirizza din il-mistoqsija fil-priedka tiegħu fuq il-muntanja. Il-kelma ħini letteralment tfisser tkun mimli ferħ jew imbirek. X'inhu s-sinifikat tal-bejatitudnijiet ta' Ġesù? U għaliex huma tant ċentrali għat-tagħlim tiegħu? Il-bejatitudnijiet iwieġbu għax-xewqa naturali għal ferħ li Alla poġġa f'kull bniedem. Huma jgħallmuna l-għan aħħari li għalih Alla sejħinna li hu s-saltna tiegħu li ġejja, il-vissjoni tiegħu li nidħlu fil-ferħ u l-mistrieħ tiegħu. Il-bejatitudnijiet ta' Ġesù jikkonfrontawna wkoll b'għażliet deċiżivi rigward il-mod kif ngħixu ħajjitna hawn fl-art u l-mod kif nagħmlu usu mill-ġid li jagħtina għad-dispożizzjoni tagħna. Alla biss jissodisfana. Inti tfittex l-ogħla ġid, il-ġid totali li hu fuq kollox. Il-beatitudnijiet li Ġesù joffrilna huma sinjal ta' kontradizzjoni għall-għarfien tad-dinja dwar il-kuntentizza u l-ferħ. Kif inhu possibbli li wieħed isib il-ferħ fil-faqar, fil-ġuħ, fid-dieqa u fil-persekuzzjoni? Il-fqir fl-ispirtu isib spazju u ferħ kbir filli jkollu lill-Alla bħala l-akbar u l-uniku teżor. Minnu bil-ġuħ u l-għaġġ fl-ispirtu ifittex in-nutriment u l-qawwa tiegħu fil-kelma u fl-ispirtu ta' Alla. L-indiema u s-soba fuq ħajja moħlija u fuq id-dnub twassal għal ferħ tal-ħelsien mit-toqol tal-ħtija u l-oppressjoni spiritwali. Alla jirrivela lil dawk li maqum li f'qalbhom l-għajn vera tal-ħajja bl-abbundanza. Ġesù iwiet lid-dixxipli tiegħu li l-ferħ miksub fil-ġenna jikkompensa bil-bosta għat-tiġrib u liebes li għandhom jistennew f'din id-dinja. San Tumas qal: ħadd ma jista' jgħix mingħajr ferħ. U għalhekk li persuna li m'għandix il-ferħ spiritwali iddur lejn il-pjaċiri tal-ġisem.
U inti, ksibtu l-ferħ li tixxennaq biss għal Alla? Għaraft li hu huwa l-uniku li jissodisfa x-xewqat tiegħek kollha? Mulej, kabbar il-ġuħ tiegħi għalik u urini it-triq li twassal għal paċi u l-ferħ etern. Maħbuba Marija, Sultana tal-Paċi, wassalni biex nixxennaq biss għal Alla fuq kull ħaġa oħra u li nsib il-ferħ perfett fit-twettiq tar-rieda tiegħu, bl-istess mod kif int għamilt sal-aħħar ta' ħajtek, fedeltà tal-għaġeb. Amen.